Mixa ssib ħabib. Kidba u diżinji ta' Marika Bojċ. Kienet ġurnata tas-sew sabiħa. Is-sema kien ikħal nir, bla ebda sħab. Mixa ħarġet minn ġodda jsida Paul u ħarset madwara. Xtaqet tmur dawra fil-kampanja u hekk għamlet telqet għalon it-triq timxi bil-mod il-mod. Il-kampanja kienet mimlija ħajja. Kien hemm siġar kbar kollha weraq ħodor, uħud minnhom kienu mimlija bil-frott bnin. Mixa rat ħafna fjuri koloriti, rat lellux, peprin u ġiżmin. Rat fjuri ta' kull daqs u lewn, xi ħadd fuq kien hemm. Mixa rat ukoll l-insetti fosthom nanna kola, naħla u ħafna frifet. Kemm qabżet fil-ħaxixoli, kemm ġriet wara l-frifet u n-naħal. F'daqqa waħda Mixa rat xi ħaġa tiċċaqlaq taħt il-ħaxix. Mixa resqet qrib bil-mod il-mod u 1, 2, 3. Qabżet iżda x'waħda din? Int m'intix Ġurdin, qalet Mixa. Da żgur li le, jien Rufu x'qata tajtni. Mixa ukoll ħadet qata kienet se titlaq tiġri, iżda Rufu waqqafha. Trid tilab miegħi? Jien ma naf lil ħadd hawnhekk, kompla Rufu. Naf biss li dalgħodu sidi qabadni u poġġieni ġo kaxxa tal-kartun u mbagħad ġabni hawn u telaq mingħajri. Jien ħsibt li kien qiegħed jilgħab miegħi iżda għaddew is-sigħat u ma ġiex lura, kompla Rufu. Miskin Rufu kellu qalbu sewda. Mixa xtaqet ferħu. Mixa resqet qrib u qaltlu, Iva, irrid nilgħab miegħek. Kemm ġrew u qabżu fil-ħaxixoli, kemm ġrew wara xulxin u wara frifet u naħal. Dakinhar stess, Mixa ħadet li Rufu ansida Paul. Paul kien iħobb ħafna l-annimali, kif Paul ra lil Rufu refaw u għanqu. Mixa, Rufu u Paul saru ħbieb kbar.